Iktar ma jgħaddi żmien aktar tfal qed ikollhom bżonn attenzjoni medika relatata mas-saħħa mentali f'pajjiżna. Il-psikologa Ġanella Kaligari spjegat ma' One News li bħalissa numru kbir ta' tfal ta' etajiet żgħar qed ikunu referuti għal dawn is-servizzi. Jisu l-impressjoni tagħna hija li qed ikollna ħafna tfal ta' età żgħira li qegħdin jiġu referuti għas-servizz tagħna. Fi ta' età żgħira qed ngħidu ġifier 3 years, 4 years li probabilment jisu dan l-aħħar żmien żdiedu dawn it-tfal ta' dawn l-etajiet. Kaligari innutat li ż-żieda fin-numru ta' tfal li fost oħrajn qed ibatu minn depressjoni hija wkoll riżultat ta' numru ta' sitwazzjonijiet fis-soċjetà. Sitwazzjonijiet li jistgħu ivarjaw minn nuqqas ta' ftehim bejn il-ġenituri dwar it-trobbija ta' uliedhom, għall-informazzjoni skorretta li wieħed iġib minn fuq l-internet jew il-midja soċjali. Informazzjoni li jekk tkun skorretta jaf toħloq aktar problemi milli ssolvihom. Bil-midja soċjali qed tħalli impatt negattiv ukoll fuq l-adolescenti. Din qed tpoġġi liż-żgħażagħ ta' pressjoni kbira f'età li fiha jkunu vulnerabbli. Jiena kelli żgħażagħ li jgħiduli li qed iħossuhom li mhumiex popolari, qed iħossuhom imdejqin għaliex m'għandhomx ħafna likes pereżempju fil-Facebook profile tagħhom. Allura jisu min-naħa tal-medja, min-naħa ta' social media hemm daqsxejn ta' pressures ukoll. Minkejja li bosta jaħsbu li kull min ikollu bżonn is-servizz tas-saħħa mentali jiġi preskritt prodott mediċinali, Kaligari spjegatilna li dan mhux minnu. Il-pazjenti u l-familji qegħdin jiġu offruti diversi modi oħra ta' trattament li waslu għall-istess riżultati. Terapija hija varjata, ġifieri meta nsemmu l-psikjatrija ħafna nies jaħsbu li l-pinnoli biss hija t-terapija, imma mhijiex il-pinnoli biss, ġifieri fejn hemm bżonn il-pinnoli jiġi diskuss mal-ġenitur jew mal-caregiver. Imma terapija li tingħata bħala psikoterapija u psychology sessions. Apparti sessjonijiet individwali jiġu organizzati wkoll bot sessjonijiet bejn il-gruppi. Sessjonijiet li matulhom il-pazjenti jkunu jistgħu jaqsmu l-esperjenzi tagħhom ma' persuni li għaddejjin minn sitwazzjoni simili u jgħinu lil xulxin fit-triq għal-fejqan. Nagħmlu wkoll ħafna gruppi kemm għall-ġenituri u kemm għaż-żgħażagħ. Ġifieri t-terapija hija varjata u ġeneralment aħna nippruvaw nilħu kemm il-bżonnijiet u kemm il-gosti taż-żgħażagħ u tal-familja. Apparti is-servizz ta' outpatients u s-sala taż-żgħażagħ fl-Isptar Monte Carmeli, is-sena l-oħra tnieda servizz ġdid ta' emerġenza. Dan is-servizz li jissejjaħ CAPES jaħdem mill-emerġenza tal-Isptar Mater Dei u l-għan tiegħu huwa li jgħin lil dawk li jkunu f'sitwazzjonijiet ta' kriżi psikjatrika. Fi ftit aktar minn sena kemm ilu jopera, dan is-servizz ra madwar 300 tifel u tifla f'etajiet li jvarjaw minn 2.5 sa' adolescenti ta' 17-il sena.